Il-Gvern investa 13 miljun euro minn fondi Ewropej fil-programm Waste sabiex ikompli jsaħħaħ il-ħiliet u l-kapaċitajiet ta' diversi gruppi vulnerabbli bħal persuni b'diżabilità. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern bħala parti mill-kampanja Insaħħu lil ħaddiem. Il-programm Waste amministrat mill-Jobs Plus jipprovdi taħriġ għal dawn il-persuni qabel jieħdlu fid-dinja tax-xogħol u anke waqt li jkunu fuq il-post tax-xogħol. Permezz ta' dan il-programm min iħaddem għandu l-possibilità li jirċievi wkoll it-taħriġ neċessarju biex ikun jista' jintegra aħjar lil dawn il-persuni fuq il-post tax-xogħol. Waqt l-indirizz tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, Giulia Farrugia Portelli, saħqet fuq l-importanza ta' dan il-proġett li jista' jwassal l-impjieg alternattiv għal persuni b'diżabilitajiet differenti u għal individwi vulnerabbli oħrajn. Sal-aħħar ta' Marzu ta' din is-sena ġew assistiti permezz ta' dan il-programm 1665 persuna. Meta wieħed jieħu average, jieħu il-medja, dan ifisser madwar 300 persuna illi setet tieħu dan il-programm bħala linja gwida li se tiftilha opportunitajiet twieq ġodda lejn xogħlijiet differenti. Minħat jew is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li Jobs Plus għandha diversi skemi oħra li huma finanzjati wkoll b'fondi Ewropej li minnhom igawdu madwar 27,000 persuna. Dawn l-iskemi konġunti mal-għajnuna li qed jagħti l-Gvern lill-intrapriżi u l-ħaddiema f'dan iż-żmien ta' pandemija juri l-konvinzjoni tiegħu biex jibqa' dejjem jagħti sosten lil ħaddiem. Insaħħu lil ħaddiem għaliex nagħtu opportunitajiet ġodda, niftħu l-ekonomija tagħna ta' pajjiżna fil-waqt illi nsaħħu il-possibilità illi aktar nies isibu post tax-xogħol u nassistuhom biex minkejja d-diffikultajiet kollha u ch-challenges li jista' jkunu qegħdin jiffaċċjaw naraw li b'mod konkret nagħtu aċċess aqwa lejn is-suq tax-xogħol lil ħaddiema kollha.